Nilqakom miegħi l-aktar fitness ma' Jessica. Nibdew bil-warming up. Daw da xejn marching on the spot. Nistgħu nagħmlu ftit jogging on the spot ukoll. Fakkarkom min għandu xi equipment id-dar jew jista' juża xi equipment. Jista' juża għall-warming up. Ħalli bekk is-session tkun daqsxejn itfal u kon daqsxejn aktar challenge. U l-warming up ikun daqsxejn aktar effettiv. Tajjeb ħafna, nisli jmiss issa jdejna. Daw l-għom fit il-qoddim. Nitwistijaw ftit. Terċijaw daqxajn il-kor. Nibqaw nħarsu l-qoddim jew lej xi punt fiss qoddimna. Għalli rasna tibqa tħares dejjem dritt u l-ispina tibqa neutrali. Mbandlu ftit saqajna, tistgħu iżommu ma' xi punt jew ma' x'imkien stabbli bħal ħajt jew xi mejda. Bidlu s-siq u nossu ftit żgħira stretch fin-naħa ta' wara tas-siq. U anke tkun qegħdin inġebdu l-hip flexers li huma dal-muscles iż-żgħar ta' quddiem. Tajjeb ħafna, illum għandna bżonn dumbbell u kif qegħdin taraw tapit. Xi ħaġa biex ovvjament ma nkunux ġo art jew fuq l-art iebsa u nistgħu nweġġgħu darna. Għandkom bżonn anke stopwatch jew mowbajt iżgħu bħala stopwatch għaliex daħ naħdmu ftit bil-ħin ukoll. Issa, lew għandna żewġ movimenti, kull moviment irridu nagħmluh ġo minuta, jiġifieri. L-ewwel moviment ħanagħmlu 20 hollow rocks f'minuta, jiġifieri jekk dawn joħdulna noqs minuta, għandna noqs minuta rest. Mat-tieni kif taqleb il-minuta, ħanagħmlu 20 dumbbell snatches. Kif qed taraw għandi dumbbell ħdejja jew xi tittaweight tistgħu tużaw jew lilkom tużaw issa għal dawn is-sessions. Ħatagħmlu 20 dumbbell snatches l-istess kif tlestuhom qabel il-minuta, tieqfu tistennew il-minuta tgħaddi u anke nibqgħu nirrepetuhom hekk għal 10 jew inkella 12 minuta. Kemm nurikom x'inhu huma l-movimenti, il-hollow rocks ħanqogħdu mal-art, ħaressu d-dumbbell darna dritt, lower back chop mal-art, sajna dritti, ħanqumu billi ħisna qegħdin inħarsu lejn niż-żarbun, saqajna ħanqtawhom mill-art, idejna nistgħu jew nagħmlu waħdejna, jew taħtna ħajjejnuna ftit, jew inkella wara widnejna. U minn daw ħanagħmlu 20 hollow rocks. Immaġinaw bdejtu l-ħin. U ħatamlu 20 minnhom. Forsi ħadulkom 20 sekonda, forsi ħadulkom 30 sekonda. Pruvaw lestu l-20 hollow rock. Jekk taraw li ħadulkom aktar minn 40 sekonda, iqfu hemmhekk. Striħu sakemm tgħaddi l-minuta. Kif tgħaddi l-minuta, ħatamlu tibdew it-tieni moviment. Mela. Ħanużaw id-dumbbell, ħanagħmlu 20 dumbbell snatches. Kemm infakkarkom daqsxejn x'inhuma b'sajkom, daqsxejn miftuħin. Dumbbell fin-nofs, ħadd tiġbduha magħkom u tolluha fuq raskom. Mela minn isfel għal fuq, bidlu lit, missuha mal-art, minn isfel għal fuq u bekk qed nużaw saqajna il-kor ukoll spallejna fl-istess ħin biex nollu d-dumbbell minn isfel għal fuq f'moviment wieħed. 20 minn daw, kif illestu 20, nistennew il-minuta tgħaddi u nerġgħu nibdew mill-hollow rocks jiġifieri kif għaddiet. Il-minuta neġgħu nintefgħu mal-art u ħanagħmlu 20 hollow rocks oħrajn. Mela 20 hollow rocks l-estajnihom stennejna l-minuta tgħaddi u għamilna kif bdiet il-minuta 20 dumbbell snatch. U bqajna sejrin hekk alternate minutes għal 10 jew 12 minuta, ġifieri għandkom minn 5 sa 6 rounds kull movement. Dak kienu l-exercises tal-lum, nisperu li joġbukom u tagħmluhom ukoll, jien narakom għada għal aktar fitness ma' Jessica.